Tevapora kważi kompletament il-maġġoranza li kellu l-partit ta' Robert Abela dan kif id-distak bejn iż-żewġ partiti issa niżel għal 8454 vot. Distak li skont Abela huwa rebħa soda minkejja illi tilef siġġu. Il-President tal-Parlament Ewropew u MEP nazzjonalista Roberta Metsola ġabet l-akbar ammont ta' voti f'dawn l-elezzjonijiet b'rekord ta' 87,473 vot, rekord ta' kull żmien kemm ilhom isiru dawn l-elezzjonijiet. Ix-xogħol jibda minn għada fl-interess ta' pajjiżna, naħseb dak huwa il-pass li aħna lkoll għandna responsabilità li nmexxu l-qudiem. F'din l-elezzjoni il-Partit Nazzjonalista żied kważi 11,000 vot u flimkien ma' Roberta Metsola ġew eletti f'isem il-Partit Nazzjonalista David Casa u Peter Aġus. Illum jiena gburi fil-Partit Nazzjonalista li bdejna dil-mewġa ta' bidla flimkien, ejja nsostnuha, ejja nemmnu aktar fin anfusna, aħna u nistgħu nagħmlu affarijiet kbar flimkien. Il-poplu Malti illum wassal messaġġ b'saħħtu ħafna, wassal messaġġ b'saħħtu li dan il-pajjiż hemm bżonn li jitnaddaf minn klikka ta' persuni li hemmnu ħafna fil-korruzzjoni. Il-poplu Malti illum ta' messaġġ illi dan huwa l-bidu ta' tmiem ta' establishment illi sfortunatament ħakem l-pajjiżna. Għal-Partit Laburista ġew eletti Alex Aġus Saliba. Aħna dan ir-riżultat kif qal il-Prim Ministru nerġa' ngħidlek ħankunu qegħdin nixtarruh u naraw illi fl-aħħar mill-aħħar fejn nistgħu ntejbu il-ħidma tagħna, l-operat tagħna, ntejbuh. Li naqas id-distak? Qed ngħidlek ġifieri dak kienet ir-risposta tiegħi illi nkunu supervi. Il-Partit Laburista għal darb'oħra reġa' kiseb maġġoranza f'dawn l-elezzjonijiet. Eletti żagħżugħawċi Thomas Bajada. Semmejt li hemm bżonn illi naraw ir-realtajiet tan-nies u jixtarru eċetera eċetera. Ġifieri dan ma kienx qed isir u forsi kumment fuq il-fatt li jidher illi l-Partit Nazzjonalista kiseb riżultati ferm pożittivi fuq għawda x'inhu mal-kummenti tiegħek. Jien nemmen li din hija problema throughout il-partiti politiċi kollha. Nifhem. Fil-waqt li kif kien mistenni Daniel Attard sappostu fil-Parlament Ewropew. Ġurnata ta' sorpriżi fis-sens id-distak, il-mod kif proċediet il-ġurnata tal-lum. X'taħseb li għar-raġuni wara dan? Ir-raġuni wara il-mod kif jivvota l-elettorat, ovvjament wieħed irid jisma' u janalizza li hu żgur li kif qed qabel nilqa' l-riżultat b'umiltà kbira. Intant l-eżitu tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fisser li d-distak bejn iż-żewġ partiti niżel għal 3% biss, kif sal-2019 il-Labour kien rebaħ propju dawn l-elezzjonijiet b'maġġoranza ta' 42,600 vot. Fl-MEPs il-Partit Laburista tilef xejn anqas minn 23,000 vot u l-maġġoranza tal-Labour issa sfumat fix-xejn, tant illi għall-ewwel darba mill-2008 ma kisbux maġġoranza assoluta tal-voti u minkejja li l-Labour għadu fil-gvern dan ir-riżultat huwa xift qawwi ħafna illi ċertament poġġa lit-tmexxija Laburista u lil Robert Abela fi pressjoni kbira ħafna, partikolarment fost il-partitarji tal-Labour. Dan hekk kif taħt it-tmexxija ta' Robert Abela, il-Partit Laburista kellu l-ar kampanja sa mill-1966. Dan ifisser li Robert Abela kiseb l-ar riżultat Laburista fl-aħħar 58 sena u madankollu xorta waħda iddeskrivija bħala rebħa soda.